Raymond Caruana ta' 53 sena huwa t-tieni vittma ta' omiċidju għal din is-sena. Tul il-jum tas-Sibt deru fuq il-post fejn seħħ il-każ uħud mill-aqwa investigaturi tal-Korp tal-Pulizija, flimkien ma' ta' esperti maħtura mill-qorti biex jinvestigaw il-każ. Ir-raġel ta' 53 sena huwa minħażeb buċ u l-ewwel investigazzjonijiet urew li kien vittma ta' sparatura b'arma awtomatika. Jidher li minn wettaq seta' kien jafsew il-movimenti ta' Caruana. L-isparatura seħħet ftit mumenti wara li ħareġ mir-razzett tiegħu għal ħabta ta' 9:30 tal-ġimgħa filgħaxija. Għalkemm fil-post hemm numru ta' kameras tas-sigurtà, jidher li l-qattil kien moħbi sew fil-ħaxix li hemm fil-madwar u sa issa mill-filmati ma kien hemm ebda indikazzjoni ta' min seta' kien. Caruana kien diġà beda jsuq u għalkemm midrub gravi irnexxielu joħroġ mill-vettura ta' tip Jeep Wrangler. Iżda wara ftit waqa' sobtu. Kienet mara li kien hemm fir-razzett li sejħet għall-għajnuna tal-pulizija li meta waslu fuq il-post sabu l-vettura mixawla u bil-wipers jaħdmu. Caruana kien magħruf sew mal-pulizija u kellu proċeduri kriminali għaddejjin fil-qorti. Fil-fatt kien wieħed miż-żewġ akkużati mixlija li pruvaw ixaħmu lill-eks imħallef Ray Patch li kien neħħa ħajtu bideħ wara li beda għaddej proċeduri kriminali. Din mhix l-ewwel darba fl-aħħar snin li persuna magħrufa mal-pulizija spiċċat vittma ta' qtil li jkun sar bl-aktar mod professjonali u maħsub. B'hekk jidher li huwa qtil b'mottiv differenti ferm minn dak ta' Silvana Muscat li seħħ ftit tal-jimielu f'Buġibba.